Talba tal-Partit Laburista biex iżomm il-billboards messaġġ politiku wara li l-Gvern permezz ta' Transport Malta ipprova jneħħihom. Il-qorti qalet li l-jett ta' partit politiku li jwassal il-messaġġ tiegħu huwa fundamentali u garantit mill-Kostituzzjoni ta' Malta kif ukoll mill-Konvenzjoni Ewropea. Punt li kien rifless mill-avukat Pawlu Lija u Stefan Zrinzo Azzopardi f'isem il-Partit Laburista. Id-deċiżjoni li tat il-qorti llum tikkonferma li l-azzjoni li kienet se tagħmel fil-konfront tal-Partit Laburista Transport Malta tikser id-dritt fundamentali li l-Partit Laburista iwassal il-messaġġ politiku tiegħu. Bħala partit ħassejna l-ħtieġa li nirrikollu għall-qorti meta rajna li kienu se jitneħħu billboards li permezz tagħhom qed inwasslu messaġġ. Aħna se nkomplu bil-ħidma tagħna u ovvjament se nkunu qegħdin naħdmu fit-termini tal-liġi, però nassiguraw li nwasslu l-messaġġ tal-Partit Laburista bl-aħjar mod possibbli. Il-qorti qalet li l-billboards ma kinux imqiegħda b'mod illegali u allura l-Partit Laburista kien skont il-liġi meta waħħal il-messaġġi tiegħu fuq il-billboards. Qalet ukoll li Transport Malta ma sostanzjatx l-argumenti tagħha li l-billboards huma perikolużi għax jiddevjaw l-attenzjoni tas-sewwieqa. Fi-stqarrija l-Partit Laburista qal li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi ipprova juża mezzi tal-Istat biex iwaqqaf partit politiku milli jwassal il-messaġġ tiegħu. Il-Partit Laburista qal li Lorenz Gonzi lanqas il-kritika tal-billboards ma jrid jisma' jew jara. Il-Partit Laburista temm jgħid li ser jibqa' jsostni dritt li jwassal il-messaġġ politiku tiegħu bi kwalunkwe mezz